Fetħet it-tieni sejħa l-proġetti li se jibdlu 4 binjiet tal-gvern li għal snin twal tħallew fi stat ħażin. B'investiment ta' €1,000,000 l-binjiet li jinsabu fil-Belt Birkirkara u San Ġwan se jingħataw ħajja ġdida biex għaqdiet lokali jkunu jistgħu jagħtu appoġġ akbar lis-soċjetà. Fil-fatt din is-sejħa miftuħa l-entitajiet mhux governattivi, fondazzjonijiet, għaqdiet u istituzzjonijiet reliġjużi, kif ukoll għal gruppi ta' ċittadini li jingħaqdu flimkien biex joffru servizz f'din id-dar flimkien. Fl-ewwel sejħa kien hemm għaqdiet li gawdew fosthom l-għaqda mid-dlam għad-dawl u l-Fondazzjoni Richmond. Dan il-proġett ilu maħsub għal snin twal qatt ma kellna riżorsi biex nagħmluh. Grazzi għal kollaborazzjoni mal-Awtorità tad-Djar u l-Ministerju tal-Akkomodazzjoni Soċjali irnexxinna nagħmlu dal-proġett li tant huwa bżonn już f'Malta. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonard McKay spjega li apparti l-proġett ambizzjuż ta' akkomodazzjoni soċjali hemm bżonn ta' proġetti li jmorru lil hinn minn hekk. Qed naraw il-bżonn għal faxex ta' persuni li għandhom bżonn iktar minn sempliċement ċavetta u saqaf fuq rashom. Għalhekk wara s-suċċess ta' żewġ proġetti pilota tas-sena l-oħra, din is-sena se jkun hemm fond akbar allokat għal aktar proġetti li fihom proprjetà fi stat ħażin tiġi rranġata. Iċ-chairperson tal-Bord tal-Housing Speċjalizzat Dr. Rachel Xikluna spjegat il-proċess li bih se jara 4 proprjetajiet u l-inħawi jingħataw il-ħajja mill-ġdid. L-ewwel naraw il-bżonnijiet tal-user group, skont dawn il-bżonnijiet noħolqu brief fejn din il-brief l-għaqda l-organizzazzjoni mhux governattiva tispjega waqt kompetizzjoni lill-Kamra tal-Periti x'inhuma dawn il-bżonnijiet. B'hekk il-periti jidħlu għal kompetizzjoni u jiddiżinjaw apposta għal dawn il-bżonnijiet. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes tenna li dawn huma proġetti xhieda ta' politika li tindirizza l-bżonnijiet speċifiċi fis-soċjetà. Peress li tinsaħħu l-istok, xtaqna li nagħmlu xi ħaġa speċjalizzata ma' NGOs u għaqdiet reliġjużi li jagħtu servizz lill-Awtorità Djar biex isaħħu l-akkomodazzjoni soċjali. Is-sejħa dawn il-proġetti tagħlaq it-2-6 ta' Lulju. Dawk interessati jistgħu jaċċessaw l-informazzjoni fuq is-sit housingauthority.gov.mt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.